Min Marzu li ġej, persuni li għandhom aktar minn 18-il sena f'pajjiżna u huma eligibbli għal hearing aid se jkunu jistgħu jingħataw sa 2. Dan hekk kif fil-preżent l-adulti u l-anzjani li jkollhom bżonn hearing aid biex itaffu l-problema ta' smigħ jingħataw biss hearing aid waħda mid-Dipartiment tas-Saħħa. Fil-Parlament, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ħabbar kif din l-estensjoni se tidħol fis-seħħ mix-xahar id-dieħel wara li t-tfal u żgħażagħ diġà jibbenefikaw minn żewġ hearing aids. Dawk it-tfal u żgħażagħ sa 18-il sena illi jkollhom problemi ta' smigħ illi jistgħu jittaffuw bi hearing aid għax mhux kollha jkollhom bżonn hearing aid hemm min ikollu bżonn cochlear implant pereżempju jew affarijiet oħrajn. Dawk illi jkollhom bżonn jew li jistgħu jgwadanjaw bi hearing aid, id-Dipartiment tas-Saħħa joffrilhom sa 18-il sena hearing aid għal kull widna li għandhom bżonn, ġifieri sa żewġ hearing aids naturalment. Issa anki l-adulti u l-anzjani eligibbli għal hearing aid, jiġifieri dawk li għandhom il-kartuna roża jew residenti f'San Vincenz de Paul, se jkunu jistgħu jieħdu żewġ hearing aids b'xejn jekk ikollhom bżonn. Mill-bidu ta' Marzu ħankunu qegħdin nestendu illi mhux biss minnu intitolat għal hearing aid għax għandu l-kartuna s-safra jew San Vincenz intuħ hearing aid waħda, imma jekk hemm bżonn intuħ 2 għax da widnej għandna 2. U jekk hemm bżonn żewġ hearing aids, il-Gvern ħajkun qiegħed jipprovdi żewġ hearing aids. Ġifieri sa issa żewġ hearing aids intuhom biss għal tfal u żgħażagħ sa 18-il sena, imma minn Marzu ħanibdew nagħtu hearing aid mhux waħda imma 2 lil kull min intitolat u għandu bżonnhom fuq is-servizz tas-saħħa tal-Gvern.